Il-każin serva ta' żvok għal persuna li kienet kważi waqgħet b'mod estrem fil-vizzju ta' droga wara li affaċċjat numru ta' problemi personali u spiċċat waħedha mingħajr ħadd ma jagħtiha l-għajnuna. Stqarret dan Tanja Aġuż Borġ fix-xhieda tagħha dwar l-irwol u xi jfisser għan-nies il-każin tal-banda San Gaetano tal-Ħamrun. Bħalissa quddiem il-qorti hemm kawża miftuħa mis-sidien biex il-każin San Gaetano jittieħed lura. Bħal din il-kawża hemm numru oħrajn ta' każini li huma wkoll fil-periklu illi jintilfu. Tanja Aġuż Borġ qalet li dan iż-żagħżugħ li mhux mill-Ħamrun kellu numru ta' problemi personali u bis-saħħa u l-insistenza ta' ħbieb tiegħu fl-għaqda stess kien jinżel il-każin jgħaddi ftit ħin jilgħab fuq l-American Pool u jgħin fl-armar u l-affarijiet oħra u dan sabiex ma jitħallix waħdu. Illum il-ġurnata din il-persuna għandha ċerta stabbilità f'ħajjitha. Aġuż Borġ spjegat kif il-każin mhuwiex sempliċement post fejn ikun mimli bin-nies fil-festa, iżda post fejn ħafna jsejħulu id-dar tagħhom hekk kif kull min huwa attiv sena sħiħa jispiċċa familja waħda kbira u maquda. Xed ukoll ħu Aġuż Borġ Jonathan Borġ li huwa s-surmast tal-istess saqda tal-mużika San Gaetano. Huwa tenna illi bħal ħafna mużiċisti oħra f'pajjiżna beda l-istudju mużikali tiegħu mingħajr ħlas fil-każin u llum il-mużika hija l-professjoni tiegħu fejn wara li kiseb numru ta' ċertifikati u ħadd taħriġ f'Malta kif ukoll f'barra fosthom fl-Istati Uniti, illum l-istess Borġ huwa wkoll is-surmast direttur tal-banda tal-Forzi Armati. Xhieda oħra illi kien hemm kienet ta' Ruth Portelli li hija waħda mill-membri li tmexxi s-sezzjoni ta' tfal fl-istess saqda u semmiet numru ta' każijiet soċjali li fihom il-każin kien strumentali sabiex jgħin fosthom fl-inklużjoni ta' tifel b'diżabilità li ma kienx milquh f'istituzzjonijiet oħra u tifla li kienet tweġġa lilha nnifisha għax kienet għaddejja minn sitwazzjoni qiebsa f'darha. Portelli qalet li dawn il-każijiet kienu integrati fil-ħajja tal-grupp ta' tfal fil-każin u tfal spiċċaw ġew mejjuna billi kienu murija lilhom l-imħabba u l-għożża.